nilqawkom għal din it-tieni ċelebrazzjoni tal-Lezzjoni Divina li se tkun fuq il-Vanġelu li se jixxandar fit-tinaħat tar-Randan Imqaddes bit-tħejjija għal festa kbira tal-Għid. Din is-sena dedikata lit-tiġdid tal-ħajja kkonsagrata, aħna qegħdin nistiednu lil diversi ministri provinċjali biex ikunu jistgħu jmexxu din iċ-ċelebrazzjoni tagħna llejla u għalina. Llejla se jippresjedi din iċ-ċelebrazzjoni tal-Lezzjo il-Ministru Provinċjali Father Richard Stanley Gregg, il-Ministru Provinċjali tal-Patrijiet Minuri. Il-Lezzjo għandha 3 taqsimiet, hemm il-Lezzjo, il-Meditazzjo, kif ukoll l-Operazzjo. Aħna mistiedna biex qalb kbira nisimgħu il-kelma t'Alla li se tiġi mħabbra lilna biex aħna nkunu nistgħu nemmnu li din għandha l-qawwa s-salvana. Il-Lezzjo tkun alternata mhux biss mill-ħsibijiet li se jagħmel il-Ministru Provinċjali tagħna, Patri Martin Mikallef, imma wkoll bis-sem tagħna billi nitolbu bil-kant u meta fl-aħħar nagħmlu t-talb kulħadd huwa mistieden biex jippreżenta t-talba tiegħu jagħmel minn din il-kelma t'Alla talba għalih għall-Knisja u għad-dinja. Aħna sejrin nilqgħu l-intronizzazzjoni tal-kelma t'Alla li se jġorr l-istess Ministru Provinċjali Father Richard billi inhu bil-wifqa u mill-kodba tal-kant għanijiet il-ġemgħa, il-ktieb tal-Anġlu, sejrin inkantaw l-innu Ftakar fina, numru 28 fuq paġna 33. Ftakar fina mulej għaliex tlifna, id-dawl tiegħek u l-faraġġ tal-qlub. Henna lina u f'ismek qed nisma' mill-ħsarat li ġarrabna fid-dmur. Ħallasni xommu lej fuq li moddi, insa l-ħtija ta' wliedek dgħajfin. Nadafna mitbajja karrufna sabiex ngħixu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu
L-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Nitolbu. Reġġana lura lejk, o Alla Salvatur tagħna, u saħħaħ il-ruħna bit-tagħlim qaddis tiegħek biex it-taħriġ tagħna matul ir-Randan imqaddes ikun ta' ġid għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Aw bil-wifqa. Gloria u tifħir lilek Kristu. Flimkien. Gloria u tifħir lilek Kristu. Misħaba instema ġej leħen li jgħid dan u ibni l-Aziz isimgħu lilu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu il-Pietru u l-Ġakbu u lil Ġwanni, tellaħħom waħedhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad u jgħammex bdija tal-għaġeb. Ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojot daqshekk. U derilhom Elija ma' Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal il-Ġesu, Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellaw tliet tinet, waħda għalik, waħda l-Mosè u waħda l-Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir illi waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba u għattiethom. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid, dan u ibni l-Għażiż, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u ma raw il-ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Huma hawn niżlin minn fuq il-muntanja tom ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħħbi. Iżda bdew jistaqsu l-xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej it-tifħil lilek Kristu. L-episodju ta' trasfigurazzjoni ta' Ġesu huwa wieħed ċentrali fl-istruttura tan-narrattiva ta' tliet Evanġeli sinottiċi. Huwa episodju li jmarka waqt deċiżiv fil-ħajja ta' Ġesu u tad-dixxipli.
U dan għaliex il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni tippreparana għal ġrajja tas-salib u tal-mewt ta' Ġesu Kristu fil-waqt li tantiċipa wkoll il-glorja tal-qawmien tiegħu. It-trasfigurazzjoni għalhekk nistgħu nqisuha bħala ġrajja li tirrivela il-misteru u l-identità tal-persuna ta' Ġesu Kristu li ben il-waħdini ta' Alla. Tajjeb ngħidu li din il-ġrajja straordinarja fil-ħajja ta' Ġesu ma nsibuhiex irrakkuntata fl-Evanġelju skont San Ġwan. U dan għaliex f'dan l-Evanġelju Ġesu hu kontinwament ippreżentat lilna bħala xi ħadd li għaddej minn glorja għal glorja. Fil-fatt nistgħu ngħidu li n-narrattiva tar-raba' Evanġelu hija ġrajja estensiva ta' trasfigurazzjoni ta' Ġesu. Mill-bidu nett fejn l-awtur jitkellem mill-inkarnazzjoni frabta mal-glorja meta jgħid u l-Verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna il-glorja, doksa bil-Grik, il-glorja tiegħu. U fl-aħħar nett sal-aħħar fejn l-Apostlu Tumas jistqal il-Kristu l-xoġd bil-kliem mulej tiegħi u Alla tiegħi. U għalhekk li r-raba' Evanġelista jidher li ħass li ma kellux jinkludi l-ġrajja ta' trasfigurazzjoni fin-narrattiva tiegħu li nsibuha irrakkuntata b'dettalji fini ħafna fit-tliet Evanġeli sinottiċi, ġifieri f'San Mark, San Mattew u San Luqa, għalkemm San Mark għandu l-iqsar verżjoni ta' din il-ġrajja. Kull verżjoni tal-ġrajja ta' trasfigurazzjoni tesibixxi il-karatteristiċi tagħha. Dan ukoll nistgħu ngħidu li tliet verżjonijiet ta' din l-istess ġrajja jirrakkuntaw essenzjalment l-istess sekwenza illi tibda fuq nota ta' żmien. San Mark fi qbil ma' San Mattew jgħidilna 6 ijiem wara Ġesu ħamiegħu il-Pietru lil Ġakobu u lil Ġwanni. Fil-waqt li San Luqa iżid jumejn oħra meta jgħid daqs 8 ijiem wara. Il-fatt li l-Evanġelisti bdew dan ir-rakkont b'dan it-dettal ta' żmien juri li huma xtaqu jaqdu dak li kien se jiġri fuq din il-muntanja ma' dak li seħħ 6 ijiem qabel. Allura il-mistoqsija li nagħmlu hija x'ġara 6 ijiem qabel din il-ġrajja. L-Evanġelisti sinottiċi l-koll jaqblu fis-sekwenza tal-ġrajiet li nsibu qabel it-trasfigurazzjoni ta' Ġesu. L-ewwel għandna l-istqarrija ta' Pietru meta lil Ġesu jgħidlu inti l-Messija. Immedjatament wara din l-istqarrija ta' Pietru, Ġesu jagħmel l-ewwel tħabbira tal-passjoni tal-mewt u l-qawmien tiegħu. Għal dan il-kliem Pietru jibda jlum lil Ġesu fil-waqt li Ġesu iċanfru u jsejjaħlu xitan. Fl-aħħar Ġesu jiddefinixxi minnu d-dixxiplu meta jgħid jekk xi ħadd irid jiġi warajja dan għandu jiġħad lilu nnifsu jerfa' salibu u jimxi warajja. Huwa bis-sekwenza ta' dawn il-ġrajiet f'moħħna li rridu nippruvaw naqraw il-ġrajja li seħħet 6 ijiem wara. Dan kollu jurina li hawnhekk ninsabu f'kuntest kristoloġiku. It-trasfigurazzjoni hija il-kontemplazzjoni ta' dak li seħħ 6 ijiem qabel, jiġifieri kontemplazzjoni tar-rivelazzjoni dwar it-tħabbira li Ġesu kellu jiġi umiljat, li kellu jsofri imut u jqum mill-imwiet. Wara id-dettall ta' żmien, ir-rakkont ta' trasfigurazzjoni jgħaddi biex jgħidilna lil min ħamiegħu Ġesu biex ikun xhud ta' din il-ġrajja. Naqraw Ġesu ħamiegħu lil Pietru, lil Ġakobu u lil Ġwanni. San Mattew li kiteb wara San Mark iżid fuq San Mark in-nota li Ġwanni uħu Ġakobu, filwaqt li San Luqa jippreżenta l-ewwel lil Pietru
imbagħad lil Ġwanni u fl-aħħar lil Ġakbu. Dawn huma l-istess 3 dixxipli li ftit qabel Ġesu kien ħamijaw biex jassistuh għall-miraklu tal-qawmien ta' Binġajru. U dawn huma wkoll l-istess dixxipli li Ġesu ħamijaw fil-qrib meta mar jitlob fil-Ġitsemani. It-3 evanġelisti sinottiċi mbagħad jinfurmawna li din il-ġrajja seħħet fuq muntanja. San Mark u San Mattew jgħidulna li din kienet muntanja għolja. Il-muntanja bil-Grik Oros hija tema teoloġika importanti fl-Iskrittura. Għaliex din tindika post li jaqta' lil bniedem mill-art fil-waqt li jqarbu l-fuq lejn is-sema, il-post fejn jammar Alla. L-Iskrittura fil-fatt tirrakkonta bosta ġrajiet importanti li fihom niltaqgħu ma' personaġġi magħżulin li ltaqgħu ma' Alla fuq xi muntanja. Kien fuq il-muntanja Morija kif inhi magħrufa li Abraham għamel l-esperjenza kbira tal-ħnina ta' Alla wara li l-anġlu tal-mulej waqfu milli jkompli mis-sagrifiċċju ta' ibnu Iżak kif kien ordnalu l-mulej stess. Dan hu l-istess post li fuqu tgħidilna t-tradizzjoni ludija li nbena it-Tempju ta' Ġerusalemm. Laqgħa oħra importanti f'rabta ma' trasfigurazzjoni ġrat fuq il-muntanja tal-Karmelu li ma' ġrajja nsibuha rrakkuntata fl-ewwel ktieb tas-Slaten fil-kapitlu 18. Hawnhekk naqraw kif il-profeta Elija qatel 450 profeta ta' Baal wara li kien sfidhom sabiex juru min kien Alla tas-sew. Fil-kapitlu ta' wara imbagħad naqraw kif Elija li hu wieħed mill-istess personaġġi li deru ma' Ġesu fit-trasfigurazzjoni tiegħu mexa għal 40 jum lejn il-muntanja tal-Mulej, il-muntanja Horeb, fejn hemmhekk iltaqa' ma' Alla fiż-żiffa ħelwa. Mosè, il-personaġġ ieħor li der ma' Ġesu fit-trasfigurazzjoni kellu wkoll laqgħat intimi ma' Alla fuq il-muntanja Sinaj. Biżżejjed jekk insemmu il-laqgħa drammatika li Mosè kellu fuq is-Sinaj li deret iddaħħan għax fuqha kien niżel il-mulej kif naqraw fl-Esodu fil-kapitlu 19. Kien fuq din il-muntanja li l-mulej Alla kien ta' il-liġi lil Mosè. Il-muntanja tibqa' wkoll tema kbira fl-Evanġelju. Kien fuq il-muntanja li Ġesu ġie tentat u kien minn fuq il-muntanja li Ġesu tela s-sema. Il-muntanja tat trasfigurazzjoni li mhijiex identifikata b'isimha fl-ebda Evanġelu insibuha bejn dawn il-waqtiet ta' rivelazzjoni tat-Testament il-Qadim u tat-Testament il-Ġdid. Permezz ta' din il-kelma qawwija llum, il-mulej jixtieq itellana ma' Pietru, ma' Ġakbu u ma' Ġwanni sabiex jorina il-glorja tiegħu.
inwiġbu għal dan il-moment tal-meditazzju billi nitolbu bil-kant Mulej Ismana numru 31 fuq paġna 35. Mulej Ismana. Wara introduzzjoni mill-organi kanta l-ewwel vers u mbagħad inkantaw flimkien. Nu bil-wiefa. Mulej Ismana u ħenna lina maħfra għal-dnubit natina flimkien. Mulej Ismana u ħenna lina maħfra għal-dnubit natina. Sultan tal-glorja maħbub feddejtana għajnejna mdemma lejk bl-ilfiq indawru inġesu twajjeb il-qatta ħalbtana flimkien. Mulej Ismana u ħenna lina maħfra għal-dnubit natina. Mulej sobina u dimek nixdaħtu bwidnejk miftuħa isma l-biki taħna tisħon xalina uħtijiet naħfrilna. Mulej Ismana u ħenna lina maħfra għal-dnubit natina. Lilek nistqarru id-dnubit lamilna nidma qudiemek nuru il-ħtijiet tagħna ħajkollok ħnina feddej Ġesu minna. Mulej Ismana maħfra għal-dnubit natina. Bħal-ħarruf ġwejjed b'demmek rid tifdina għal-kem bl-ħtija l-mewt intħatta lina. La darba fdejtna intħarisna Kristu. Flimkien. Mulej Ismana u ħenna lina maħfra għal-dnubit natina. Noqdu bil-qeda.
Nadu issa għal meditazzju ta' oħra fil-lezzjon. Il-ġraja li fuqha qegħdin immeditaw f'dan it-tieni ħadd ta' Randan baqgħet magħrufa bħala il-ġraja ta' trasfigurazzjoni. U dan minħabba l-użu tal-verb rari li jintuża fil-bidu ta' din il-ġraja, meta San Mark jgħidilna li fil-preżenza ta' 3 disċipli Ġesu tbiddel qudiemhom. Il-verb tbiddel bil-Grik metamorfu jirreferi f'sens ġenerali ħafna għat trasfigurazzjoni jew bidla fil-forma ta' xi ħadd jew xi ħaġa. Interessanti ninnutaw hawnhekk li kemm San Mark kif ukoll San Mattew juża dan il-verb bil-Grik fil-forma passiva. Fil-Grik Bibliku din il-forma grammatikali ta' verb turi li s-suġġett tal-azzjoni huwa ħadd għajr Alla nnifsu. Mela, meta San Mark juża dan il-verb fil-forma passiva, mod sottili jgħidilna li din it-trasfigurazzjoni fid-dera fiżika ta' Ġesu kienet azzjoni li saret minn Alla stess u mhux minn Ġesu. Dan ifisser li t-trasfigurazzjoni ta' Ġesu kienet ir-rigal ta' Alla l-Missier lill-Ibnu l-Maħbub. San Mattew u San Luqa iżidu fuq San Mark id-dettall fuq il-bidla fil-wiċċ ta' Ġesu. Fil-waqt li San Mattew jgħid wiċċu sar jiddi bħax-xemx, San Luqa jikteb huwa jitlob id-dera ta' wiċċu saret mod ieħor. Dan hu l-wiċċ li jissemma fil-karba antika tas-Salmista meta jikteb jien wiċċek infittex mulej la taħbix wiċċek minni. Fl-ittra apostolika Novo Millennio Inejunte tal-Beatu Ġwanni Pawlu II huwa jikkummenta fuq dan it-test ifakkarna li huwa dmir tal-Knisja li tirrifletti wiċċu jiddi wkoll lill-ġenerazzjonijiet tal-millenju l-ġdid. U li x-xhieda tagħna tkun nieqsa sewwa jekk aħna qabel ma nkunux ikkontemplajna wiċċu. Mill-wiċċ mibdul ta' Ġesu, l-Evanġelisti jgħaddu biex jiddeskrivu l-bies ta' Ġesu. San Mark jikteb, il-bisu sar abjad jammex bdija tal-aġeb. Ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk. San Mattew iqabbel il-ħwejjeġ ta' Ġesu li saru bojod bħad-dawl mal-wiċċ ta' Ġesu li sar jiddi bħax-xemx. Hekk ukoll San Luqa jikkoordina l-bies mal-wiċċ ta' Ġesu li saru ta' bjuda li tammex. Għaliex daw it-tliet evanġelisti jagħtu daqshekk importanza lill-bies ta' Ġesu li sar abjad u jiddi bħad-dawl? Biex inwieġbu għal din il-mistoqsija, irridu nħarsu lejn testi mill-Iskrittura li jitkellmu wkoll mill-bies ta' personaġġi differenti li kellhom esperjenza ta' Alla. Fil-ktieb ta' Daniel, per eżempju, fil-kapitlu 7, naqraw kif l-awtur kellu dera ta' Alla li jiġi mxebbaħ ma' raġel xieħ li ħa postu fuq it-tron tal-ġudizzju. Il-bisu kien abjad bħas-silġ, ġbija tal-glorja u s-sebħ divin tiegħu. Fil-ktieb tal-Apokalissi naqraw numru ta' deriet ta' nies libsin l-abjad. Fil-kapitlu 3, per eżempju, naqraw kif l-awtur jiġi mqabbad jikteb littra lill-Knisja ta' Sardi li fiha jikteb hekk. F'Sardi għandek xi wħud li ma tebbawx il-bieshom, huma qatt jimxu miegħi libsin l-abjad kif jistħoqilhom. F'dan it-test apokalittiku l-bies abjad jirrappreżenta il-premju lil mulej Alla jagħti lil dawk li jibqgħu fidili lejh. Fid-dawl ta' referenzi bħal dawn nistgħu ngħidu li l-bies abjad jiddi u jammex ta' Ġesu
waqt it-trasfigurazzjoni jantiċipa il-premju tas-sema u r-rebħa tiegħu fuq il-mewt. U għalhekk li fir-rakkonti tal-qawmin ta' Ġesu niltaqgħu wkoll ma' numru ta' referenzi oħra għall-ilbies abjad. San Mark, pereżempju, jgħidilna li meta n-nisa daħlu fil-qabar ta' Ġesu raw żagħżugħ bil-qiegħda in-naħa tal-lemin liebes libsa bajda. Xi ħaġa oħra li rridu ninnutaw dwar l-ilbies ta' Ġesu fit-trasfigurazzjoni hija li daw l-istess ħwejjeġ li deru bojgħod bħas-silġ huma l-istess ilbies ta' Ġesu li ittrażmettew qawwa terapewtika, qawwa li tfejjaq. Biżżejjed jekk insemmu l-episodju ta' dik il-mara li kienet ilha 12-il sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm. San Mark fil-kapitlu 5 jgħidilna li kif din qalet jekk immiss imqar il-mantar tiegħu inkun infejqa. L-Evanġelista San Mark fil-kapitlu 6 mbagħad fil-vers 56 jinformana wkoll li kull fejn kien jidħol Ġesu kienu jqegħdulu l-morda fil-pjazzezz u jitolbu ħallihom imissu mqar it-tarf tal-mantar u daw kollha li kienu jmissuh kienu jfiequ. Dawn il-ħwejjeġ li jfejqu huma l-istess ħwejjeġ li fit-trasfigurazzjoni deru jiddu u jamxu. Mill-ilbies jiddi ta' Ġesu ngħaddu għaż-żewġ personaġġi bibliċi li deru ma' Ġesu waqt it-trasfigurazzjoni, Mosè u Elija. Għaliex il-preżenza ta' daw iż-żewġ personaġġi tat-Testament il-Qadim u mhux ngħidu aħna Abraham jew Iżak jew Ġakob. Kemm Mosè kif ukoll Elija huma żewġ personaġġi bibliċi li ltaqgħu ma' Alla fuq il-muntanja Sinaj jew Ħoreb kif inhi magħrufa. It-tnejn li huma batew bħala profeti u tnejn wettqu numru ta' mirakli u eġubijiet. Xi opinjonijiet oħra jesprimu li l-preżenza ta' Mosè u Elija ma' Ġesu tfakkarna fiż-żewġ taqsimiet tat-Testament il-Qadim, il-liġi rappreżentata minn Mosè u l-profeti rappreżentati minn Elija. Il-liġi u l-profeti, iż-żewġ taqsimin ewlenin tat-Testament il-Qadim huma id-don, ir-rigal li bih il-mulej akkumpanja lill-poplu tiegħu. Il-fatt li Ġesu der f'nofshom juri li t-Testament il-Qadim issa kien qed isib il-milja tiegħu fil-persuna ta' Ġesu Kristu, dak li ġie biex jurina il-Missier. Il-preżenza ta' Mosè u Elija ma' Ġesu tfakkarna mela fl-importanza u l-ħtieġa tal-kelma ta' Alla, tal-Iskrittura. Għaliex min ma jafx l-Iskrittura ma jafx lil Ġesu kif kien jgħid tajjeb San Ġilormu. Mosè u Elija bħala profeti tal-mulej batew persekuzzjonijiet minn nieshom stess. Bħalhom ukoll Ġesu kellu jbati ħafna, jiġħduh, joqtluh u bekk jidħol fil-glorja tiegħu li issa b'mod temporanju kienet qed tidher quddiem għajnejn tlieta mid-dixxipli tiegħu. Dan kollu għalhekk idaħħalna għar-reazzjoni ta' Pietru quddiem id-dera majestuża ta' Ġesu. Mgħallem qallu kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellaw tliet tinet, waħda għalik, waħda l-Mosè u waħda għall-Elija. X'inhu s-sinifikat ta' tliet tinet li Pietru rid itella? Mill-ġdid hawnhekk ninsabu quddiem xenarju tipiku bibliku li jurik ħafna fis-simboliżmu tiegħu. Xi wħud iħarsu lejn daw it-tinet bħala referenza għall festa tat-tinet jew tat-tabernakli li l-Lut kienu jiċċelebraw ta' kull sena. Matul din il-festa, il-Lut kienu jagħmlu pellegrinaġġ għall-Belt ta' Ġerusalemm u matul il-jiem ta' din il-festa huma kienu jagħmlu fit-tinet
sabiex ifakru kif għexu missirijiethom meta ħarġu mill-jasar tal-Eġittu. Suġġerimenti ieħor li jista' jgħinna nifhmu l-isfond Bibliku tat-tinet huwa t-tinda tal-laqa. Meta l-poplu ludi ħeles mill-jasar tal-Eġittu u beda l-mixja fid-deżert, huma bnew tinda li fuqha kienet tinżel tistrieħ il-glorja ta' Alla, ix-Xekenà. Kien f'din it-tinda li Alla kien jitkellem ma' Mosè. Mit-tienet ngħaddu għal-leħen mill-isħaba. Naqraw, imbagħad ġiet sħaba u għattithom u minn ġo sħaba instema' min jgħid dan hu ibni l-Ażiż isimgħu lilu. L-isħaba bil-Grik nefale mhux biss interrompiet is-suġġeriment ta' Pietru sabiex itella tlet-tienet, imma wkoll servit sabiex issa ngħaddu għal-rivelazzjoni tal-ġrajja tat-trasfigurazzjoni. Mill-ġdid iridu ninnutaw li l-motiv tal-isħaba mhuwiex ġdid fil-letteratura Biblika. Fit-Testament il-Qadim insibu numru ta' episodji li jagħmlu referenza għall-isħaba bħala simbolu tal-preżenza tal-glorja ta' Alla fost il-poplu tiegħu. Dan insibuh l-aktar fil-ktieb tal-Esodu. Hekk pereżempju meta wlied Iżrael bdew igergru għax fil-mixja tagħhom fid-deżert ma sabux jieklu, naqraw kif Mosè jgħid lil Aaron ħalli l-ġemgħa kollha ta' Iżrael tersaq quddiem il-mulej li kien sema' id-gergir u naqraw hekk fil-kapitlu 16. U kif Aaron kien ikellem lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael u ħarsu lejn id-deżert, il-glorja tal-mulej deret fi sħaba u l-mulej kellem il-Mosè. Hawnhekk għandna dera ta' Alla permezz tal-isħaba kif ukoll il-messaġġ ta' Alla bħala tweġiba għad-gergir tal-poplu ta' Iżrael. Hekk ukoll fil-ġrajja ta' trasfigurazzjoni għandna l-istess żewġ elementi. Għandna is-simbolu tal-isħaba, simbolu tal-preżenza ta' Alla, u għandna wkoll il-leħen mill-isħaba li jwieġeb għall-inċertezza ta' Pietru dwar jekk għandux jibni tlet-tienet. Il-motiv tal-isħaba fuq il-muntanja ta' trasfigurazzjoni ifakkarna wkoll fil-ġrajja tal-Patt fuq il-muntanja Sinaj. Il-kapitlu 24 tal-Esodu jirrakkonta kif Mosè tela fuq il-muntanja u sħaba ksiet il-muntanja. Il-glorja tal-mulej strieħet fuq il-muntanja Sinaj u sħaba ksieta għal 6 ijiem. U fis-7 jum il-mulej sejjaħ il-Mosè minn ġo nofs l-isħaba. Hekk ukoll fil-ġrajja ta' trasfigurazzjoni. Il-mulej Alla kellem li 3 dixxipli minn ġo sħaba l-istess kif ħafna snin qabel kien kellem il-Mosè mill-isħaba u qalilhom dan hu ibni l-Ażiż isimgħu lilu. Dan kollu allura joħodna lura għal ġrajja oħra importanti li sservi wkoll bħala ġrajja ta' rivelazzjoni fuq l-identità ta' Ġesu. Qed nirreferi għal ġrajja tal-Mamudija ta' Ġesu. Dakinhar tal-Mamudija ma deritx l-isħaba tal-glorja ta' Alla. Minflok naqraw li ismewiet iċċartu, hekk jgħid San Mark fil-kapitlu 1 vers 10. Ismewiet iċċartu, espressjoni li tidwi dak li aktar il qudiem ġara waqt il-mewt ta' Ġesu, meta mhux ismewiet imma il-purtiera tas-santwarju tiċċarrat. Fil-Mamudija ta' Ġesu kienet seħħet it-talba antika mhux li kont iċċarrat ismewiet tiegħek u tinżel. Dakinhar il-mulej Alla kien tassew ċarrat ismewiet u semma leħnu meta qal dan hu ibni l-Ażiż fi ksibt il-għaxqa tiegħi.
Hekk ġara wkoll dakinhar ta' trasfigurazzjoni. Meta minn ġo sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Ażiż, isimgħu lilu. Jew issa nħallu l-kant jakkompanja l-meditazzju tagħna billi nqumu bil-wifqa u se nkantaw 4 strofi mill-innu Ħenna lina numru 32 fuq paġna 36. Ħenna lina mulej, ħenna lina fl-imkien. Ħenna lina mulej, ħenna lina. Lejk mulej nollu qlubna ismana. Għalix fik it-tamajna fin-niket.
tal-ħsara. Enna lina mulej, enna lina. Naddaf qlubna bit-teba tal-ħtija u saħħaħna bil-faraġ tal-ħnina. Enna lina mulej, enna lina. Insemilna mulej u għatina il-ħelsin fuq il-jasar tal-għadu. Enna lina mulej, enna lina. Naddu issa għall-operazzju tappa l-oħra tal-lezzju. Mid-deżert għal fuq il-muntanja. Fl-ewwel ħadd ta' Randan assistejna għax-xena ta' Ġesu fid-deżert fejn ġie pruvat għal-40 jum. F'dan it-tieni ħadd mid-deżert se nassistu għal Ġesu fuq il-muntanja. Bħal Pietru, Ġakbu u Ġwanni il-mulej qed isejħilna sabiex jitellana miegħu fuq din il-muntanja. Ħalli ninqatgħu ftit mir-rutina ta' kuljum fil-waqt li joħodna fuq dan il-postoli sabiex jurina is-sebħ tiegħu u jdaħħalna diġà fil-ferħ tal-Eid, il-ferħ tar-rebħa tiegħu irrappreżentat fl-ilbies bojgħod jiddu li deru f'din il-glorja majestuża. Dawn kienu l-istess ilbies li mimmess magħhom fidi fiq tassew. Aħna wkoll illum mistednin sabiex immissu ma' daw il-ħwejjeġ ta' Ġesu. Ħalli aħna wkoll nirċievu din il-qawwa terapewtika, din il-qawwa li tfejjaq li l-kol kemm aħna għandna tant bżonn, speċjalment f'dan iż-żmien tar Randan li beda bl-istedina ta' Ġesu sabiex nindmu u nemmnu fl-Evanġelju. Aħna iżda forsi aktar fortunati minn dawk li missew ma' Ġesu, li missew ma' l-ilbies tiegħu. Għaliex fl-Ewkaristija li nirċievu aħna għandna l-grazzja li mhux immissu ma' Ġesu, imma nsiru ħaġa waħda miegħu u li hu ħaġa waħda mal-Missier. Huwa proprju f'dan il-waqt tant qawwi matul il-Qudiesa fejn fuq l-artal terġa' sseħħ qudiemna ix-xena ta' trasfigurazzjoni fejn il-ftit osti u l-ftit inbit li aħna nofru jinbidlu qudiemna fil-ġisem u fid-dem veru ta' Kristu Ġesu Sidna. Dan hu il-misteru tal-fidi u kemm inkunu ħenjin jekk nemmnu dak li niċċelebraw. Imma biex l-Ewkaristija tħalli tassew il-marka tagħha fina, irridu nerġgħu nitalmu ngħixu din il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni, l-aktar fil-kliem li nstema' mis-sema. Dan hu l-Ibn l-Aziz, isimgħu lilu. Isimgħu lilu bil-Grik akuete autu u mandat urġenti ta' Alla fit-trasfigurazzjoni ta' Ibnu Ġesu. Dan huwa l-imperattiv li ġenna nħarsu lura lejn narrattiva tal-Evanġelju biex naraw u nippruvaw nifhmu minn min irridu nisimgħu. Fil-fatt din hija l-ewwel kelma ta' Ġesu fl-Evanġelju skont San Mark
meta jippreżentanna l-ewwel materjal fit-tul tat-talim ta' Ġesu imwassal permezz tal-parabboli. Dakinhar Ġesu qal isimgħu darba kien hemm bidwi u ħareġ jiżra. Din il-parabbola tagħlaq fuq l-istess nota li biha tiftaħ meta Ġesu jgħid min għandu widnejh biex jisma' ħajjisma'. Huwa b'dan kliem f'moħħna li nistgħu nibdew nifhmu l-kman ta' Alla fit-trasfigurazzjoni ta' ibnu Ġesu. Meta huwa jgħid lid-dixxipli isimgħu lilu. Fuq kollox dan l-imperattiv divin ifakkarna wkoll fil-weda ta' Mosè. Meta dan kien qal il-mulej Alla tiegħek iqajjimlek profeta bħali minn ġensek, minn fost ħutek, lilu għandkom tisimgħu. Iżda issa aħna bħal dixxipli li mistiedna wkoll sabiex bħal Pietru, Ġwanni u Ġagbu nitilgħu fuq din il-muntanja għolja, maħniex se nisimgħu lil Ġesu sempliċiment bħala profeta, bħalma kien Mosè u Elija li deru miegħu. Imma aħna mistednin direttament minn Alla stess biex nisimgħu minn Ġesu bħala dak li huwa liben il-maħbub tiegħu, dak li hu l-istess kelma, il-logos ta' Alla l-Missier. Il-kman tal-Missier lill-Apostli biex dawn jisimgħu il-Ġesu joħodna lura l dak li seħħ 6 ijiem qabel din il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni. Meta Ġesu għamel l-ewwel tħabbira fis-serje ta' 3 dwar il-passjoni u l-mewt tiegħu. Dakinhar l-Apostlu Pietru quddiem dan il-kliem ta' Ġesu ried li jilgħab il-logħba tax-xitan meta jprova ifixkel il-liben ta' Alla milli jidħol fir-rieda ta' Alla li meta qallu ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. U għalhekk li issa leħen mis-sema jikmanda lil Pietru u lil sħabu biex jisimgħu lilu, jiġifieri biex jisimgħu u jemmnu dan il-kliem ta' Ġesu fuq li kif kellu jidħol fil-glorja tiegħu permezz tal-istess mewt tiegħu. Din hija l-qalba tal-ġrajja tat-trasfigurazzjoni. Kif jgħidilna tajjeb il-Beatu Ġwanni Pawlu II fin-numru 25 tal-Ittra Apostolika Nuovo Millennio Nejunte. Dakinhar il-Papa kitbilna dan il-kliem sabiħ, jgħidilna aħna u nikkontemplaw il-wiċċ ta' Kristu niltaqgħu mal-aspett l-aktar paradossali ta' dan il-misteru kif jidher fl-aħħar sija tiegħu fuq is-salib. Biex iġib il-bnedmin lura lejn il-wiċċ tal-Missier, Ġesu mhux biss kellu jieħu l-wiċċ ta' bniedem, imma kellu jabbi lilu nnifsu bil-wiċċ ta' dnub. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna insibu fih ġustizzja ta' Alla. Fin-numru 28 tal-istess ittra l-Papa jkompli jikteb il-kontemplazzjoni tal-Knisja ta' wiċċ Kristu ma tistax tieqaf biss fuq ix-xbija tal-imsallab. Huwa dak li qam minn bejn l-imwiet. Il-qawmien mill-imwiet huwa it-tweġiba tal-Missier għall-ubbidjenza ta' Kristu. U għalhekk li f'dan it-tieni ħadd ta' Randan il-Knisja ħadd tipproponilna din il-kelma qawwija tal-leħen mis-sema, isimgħu lilu. U li tisma' ifisser li tobdi. Hekk ngħidu bil-Malti, isma' minni, jiġifieri jobdini. U għalhekk li fl-ikoni Biżantini li jirrappreżentaw il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni Mosè u Elija huma ħafna drabi ippreżentati mawġin lejn Ġesu, donnom xi ark ta' xi qaws, f'atteġġjament ta' umiltà, ta' ubbidjenza u ta' adorazzjoni lejn liben ta' Alla li lilu rridu nisimgħu. L-awtur tat-tieni ittra ta' San Pietru jikteb hekk. Aħna ma konniex nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna,
meta għarrafnilkom il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħa mingħand Alla l-Missier ġieħu sebħ u l-leħen mitron glorjuż instema' jgħid għalih dan hu ibni l-Għażiż li bih jiena nitaxxa. L-awtur ta' din l-ittra qed jippreżenta lilu nnifsu bħalli kieku kien xut ta' din il-ġrajja. Ix-xut huwa dak li ra bajnejh u sema b'widnejh. Jalla aħna wkoll matul dan ir-randan inkunu x-xhieda tas-sew tal-mulej tagħna. Inkunu xhieda ta' dak li rajna u smajna, xhieda tal-grazzi kbar li jagħtina kuljum, meta b'tant umiltà jagħżel li kuljum jiċċekken qudiemna biex fl-istess ħin jurina il-glorja tiegħu fl-Ewkaristija. Jalla din il-kelma daqshekk qawwija lilna llum issibna xhieda ta' din il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni li ddaħħalna fil-ferħ tal-Għid, fil-ferħ tal-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Li kieku Kristu ma qamx mill-imwiet, jgħidilna San Pawl, kieku aħna l-aktar nies boloħ. Kristu huwa ħaj tas-sew u ta' dan hemm xhieda l-Apostli li rawh. Aħna wkoll f'dan il-ħadd ta' trasfigurazzjoni irridu nissieħbu max-xhieda tal-Apostli biex nagħtu tweġiba tat-tama tagħna li Kristu huwa ħaj tas-sew f'ħajjitna, li Kristu huwa ħaj fil-ġrajiet li ngħaddu minnhom fil-ħajja ta' kuljum. Ħanitalmu aħna wkoll li l-ħajja tagħna mhijiex dejjem tabor. Daw it-tliet dixxipli li Ġesu tellagħhom miegħu fuq il-muntanja tal-Glorja kien jonqoshom muntanja oħra xjitilgħu, il-muntanja tal-Kalvarju. Imma fuq din l-għolja ma nsibuhomx preżenti. Ħanitolbu l-mulej jagħtina l-qawwa biex fil-mumenti tat-tabor nimlew lil qalbna u nintlew bil-kuraġġ quddiem il-glorja tal-għolja meta aħna wkoll inkunu msejħin sabiex nitilgħu l-għolja l-oħra, l-għolja tal-Golgota, l-għolja tas-salib. Jew nitolbu issa bil-kant mulej li naħna nitolbuk numru 190 fuq paġna 205. Mulej li naħna nitolbuk inhu bil-bifa. Mulej li naħna
والكم تنبنا طاف ليحنا نحبك أطمولة تخلي من القلب تانا تتبيت منك خزانة النور صمي ديكفونا ديني قلبنا عشان فتيتنا تنسى مثله مولاي خلينا ناني طلبه في الوقت اللي نقول قلوبنا اسمعنا فيك باستنساب الطمع طانا هو الكمد نبنا طاف ليحنا نحبه كيف انت فديتنا بالموت عتيق وريت محبتك اكمل بندمي ما أودع صومنا عند يميك بيش نعطوك قيمة وتشيخ كل خير مولاي خلينا نعني طلبه في الوقت اللي نقول قلوبنا اسمعنا فيك باستنساب الطمع طانا هو الكمد نبنا طاف ليحنا نحبه Issa l-Ministru Provinċjal sa jintroduċina għat-talb u għalhekk aħna mistiedna biex nagħmlu t-talba tagħna, nippruvaw nagħmluha b'vuċi kemm mogħlja u nwieġbu għaliha bil-kant tal-Kirje eleison. Issa mulej li aħna smajna u rriflettejna fuq il-kelma tiegħek. Dawwal bl-ispirtu qaddis tiegħek, l-ispirtu li nebbaħ din il-kelma, dawwal bih il-moħħ u l-qalb tagħna. Ħalli narfu aħna x'għandna nitolbu kif imiss u għamel li dan it-talb ma jkunx ħireġ biss mill-fomm imma mill-qalb tagħna. Mulej Ġesu, inti l-muntanja tagħna. Nitolbuk sabiex tressaqna dejjem iżjed lejn il-missier u lejn xulxin. U għallimna nisimgħu nobduk fil-kelma tiegħek nitolbu.
kantaw flimkien. Kirja eleison. Kantaw flimkien. Kirja eleison. Flimkien. Kirja eleison. Flimkien. Kirja eleison. Flimkien. Kirja eleison. Kirja eleison. Kirja eleison. Iġbru t-talb kollu tana fit-talba li għallimna huna u sidna, missirna li inti fis-smawiet jitħaddis ismek tiġi saratnatek ikoll li tridid kif fis-sema ebda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naqfu l-minuħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrid, iżdeħlisna mid-dem. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, nroddu għaj. Qabel toħorġu, tistgħu tieħdu l-handouts minn kull ġixnaħat tal-Knisja li qed jiġu offruti lilkom. Kantaw flimkien sebħu lill-Alla 191. Sebħu lill-Alla għas-setani u għaddis. Għannu lil-mulej ġnus kollha għaxu tamħabba. Ismuhu kbiru qawwi, jisboq ta' kull ħlejqa. Allah tagħna twajjeb lilu nagħtu iman. Setani u għaddis. Għannu lil-mulej ġnus kollha għaxu tamħabba. Nixtiequlkom kull paċi u kull ġid.